Mhux veru li każi ta' abbuż intefgħu fuq l-ixkaffa sakemm jgħaddi r-referendum. Is-seduti tar-Response Team għadhom isiru regolari sa din il-ġimgħa stess. Din kienet ir-reazzjoni tal-kelliem tal-Kurja Father Charles Tabone għal każ tal-patri li abbuża sesswalment minn persuna minorenni. Każ li kien żvelat mill-ġurnali Torċa u li kompla jiġi investigat minn dan l-istazzjon. L-allegat abbuż seħ minn patri fuq persuna minorenni waqt il-laqat għall-adolescenti fil-kunvent tal-Kapuċċini fil-Kalkara. Il-każ ma ħareġ aktar kmieni għaliex ir-Response Team tal-Kurja għamel pressjoni fuq il-ġenituri tal-vittma. Fl-ewwel reazzjoni tagħha l-Kurja qalet ukoll li mhuwiex minnu li l-Papa ħareġ linji gwida biex każi bħal dawn jgħaddu f'idejn il-Pulizija. L-linji gwida qalet il-Kurja jgħidu biss biex il-Knisja fil-lokal timxi mal-liġijiet tal-pajjiż. Minkejja tweġiba mibgħuta lill-ġurnal L-Orizzont, il-Knisja naqset milli tgħid passi ser jittieħdu fil-konfront tal-patri involut fl-allegat każ ta' abbuż fuq minorenni.